Fl-aħħar 4 ijiem ta' mowġa ta' sħana li laqtet lil pajjiż ġew irrappurtati 42 ħsara fid-distribuzzjoni tal-elettriku. L-Enemalta ħabbret li dan huwa ammont bla preċedent f'pajjiżna waqt li ħaddiema tal-kumpanija diġà lestgħu 22 ħsara waqt li 12 oħra li qed jissewwew attwalment. Dan intqal waqt li qata' informazzjoni mal-medja fir-rabajun ta' sħana qawwija li qed jesperjenza pajjiżna flimkien mal-kumplament tar-Reġjun tal-Mediterran fejn ukoll ġew irreġistrati rekords ta' kull żmien. Il-kap eżekuttiv tal-Enemalta, Jonathan Cardona, għalli minn nofs il-lejl sal-4 ta' nofsinhar tal-ġimgħa ġew irrappurtati biss 3 każijiet ta' interruzzjoni li huma ferm inqas minn dawk tal-jiem li għaddew. Għalli matul il-jum tal-ħamis kien hemm rekord ieħor ġdid ta' użu tal-elettriku hekk kif intużaw 628 megawatt. It-tekniċi tal-Enemalta spjegaw li ħsarat li qed jaffettwaw numru ta' lokalitajiet u dan qed iseħħ hekk kif qed imorru cables li qed jitfgħu substations. Intqal li fit-tiswijiet tagħha l-Enemalta qed tbiddel dawn il-cables ma' oħrajn moderni. Ġie spjegat li l-Enemalta f'kull ħin tal-ġurnata, jiġifieri bil-lejl u binar, qed ikollha madwar 50 ħaddiem jaħdem biex itaffi l-problema. L-Enemalta qalet li tissir evalwazzjoni ta' dak li ġara f'dawn l-aħħar jiem biex dan li ġara ikun jista' jkun evitat. Min-naħa tagħha il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli qalet li lan tal-Gvern u li jekk imur id-dawl f'xi lokalità dan jerġa' jiġi kemm jista' jkun malajr. Qalet li bħalissa il-Gvern qed jindirizza id-diżastru li ħalla Gvern Nazzjonalista. Il-Ministru Dalli semmit li fl-aħħar sena u nofs saru 66 substation ġdid u nbidlu madwar 120 km ta' cables. Dan minn barra li sar tisħiħ fiċ-ċentri ta' distribuzzjoni ta' Witiline f'Ħaltarxien u fl-Imrieħel u għaddejjin pjani biex isiru ċentri oħrajn fin-Naxxar u s-Siġġiewi fost oħrajn. Il-Ministru Dalli qalet li l-investiment ta' 90 miljun għandu jitħaffef waqt li s-settur tal-enerġija se jissaħħaħ ukoll minn investiment ta' 70 miljun euro li ġej mill-pjan tal-Unjoni Ewropea ta' Repower EU. Sa dan it-tant il-General Workers Union ikkonfermat li ħaddiema tal-Enemalta ġew issuttati bil-bajt u boros tal-ilma waqt li kienu qed jirranġaw il-ħsarat f'numru ta' postijiet biex irreġġu lura il-provvista tal-elettriku lill-konsumaturi.